Illum il-ġurnata qed titgawda l-frott tal-viżjoni fit-tul li minn dejjem kellu gvern nazzjonalista għas-settur tal-cruise liners. Għalhekk huwa importanti li din il-ħidma tkompli sabiex din is-settur jibqa' sostenibbli u jibqa' settur li jkompli jikber u jimxi l qudiem. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħamis filgħodu għamel żjara fil-Cruise Liner Terminal. Mal-wasla tiegħu huwa ntlaqa mill-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb kif ukoll minn Ivan Mifsud, direttur maniġerjali ta' Mifsud Brothers Limited. Bernard Grech tkellem fost l-oħrajn dwar kemm huwa importanti li jkompli jsir aktar investiment f'dan is-settur biex pajjiżna jkompli jimxi l qudiem. Nieħu pjaċir illi permezz ta' investimenti bil-għal fit-tul illi fil-fatt għamilna meta konna fil-gvern aħna propju llum għadna ngawdu dan il-frott. U dan huwa l-mod kif irid jaħdem dan il-pajjiż illi bil-għal jinvesti bi pjan biex il-frott ikun wieħed dejjemi. U allura fil-waqt dejjem nistgħu ntejbu, dejjem nistgħu nkomplu ninvestu, dejjem nistgħu nkomplu naraw kif nistgħu nsaħħu anke s-servizzi fil-qasam tal-industrija tal-cruise liners pajjiżna, ejjew naraw li dak kollu nagħmlu jkun sostenibbli u fl-istess ħin naraw li aktar nies, aktar kumpaniji ikunu jistgħu wkoll jaraw li għandhom is-saħħa li jistgħu jinvestu għal fl-aħħar mill-aħħar jinvestu huma, jinvesti l-privat ikun jista' wkoll jimxi l-qoddim il-pajjiż. Bernard Grech kellu l-opportunità li jsegwu mill-qrib il-proċess kollu ta' xiġri meta t-turisti jaslu pajjiżna permezz ta' cruise liner filwaqt li ltaqa' ma' bosta ħaddiema li jkunu qed jassistu lit-turisti matul dan il-proċess. Il-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruise Port Stephen Xwiereb enfasizza l-importanza li l-infrastruttura ta' pajjiżna tkompli tissaħħaħ mhux biss il-molijiet iżda anke t-toroq. Kif miexa l-industrija fil-vapuri dejjem qegħdin jikbru dejjem qed iġibu iktar passiġġieri, importanti ħafna li tkompli tissaħħaħ l-infrastruttura tal-pajjiż. Qed nitkellmu t-toroq mhux biss il-mollijiet, ovvjament il-mollijiet huma kruċjali biex inkunu nistgħu nieħu vapuri ta' dal-kapaċità. Marbut ma' tas-settur hemm l-industrija tat trasport, jiġifieri importanti t-toroq, l-investiment fuq il-mollijiet, l-investiment tax-ship to shore li għadu kif sar. Min-naħa tiegħu id-direttur maniġerjali ta' Mifsud Brothers Limited Ivan Mifsud tkellem dwar il-bżonn li f'dan is-settur ma jkunux attirati biss vapuri kbar lejn pajjiżna, iżda anke vapuri iżgħar li jażlu proprju l-portijiet Maltin biex jagħmlu home porting. Il-home porting kif qed taraw illum warajja iġib ħafna xogħol, mhux biss ta' turiżmu dirett imma anke affarijiet oħra li jsiru wara l-kwinti. Aħna bħala kumpanija nirrappreżentaw ħafna cruise liners u qed naraw interess kbir li jibdew minn hawn Malta. Għal din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mill-kelliem għas-settur marittimu u x-xogħol Ivan Castillo.